Dan se jkun l-aktar gvern li investi fil-middle class u l-familji. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela fir-replika tiegħu għall-Budget 2024 fejn fiha kompla jispjega f'aktar dettall il-viżjoni ta' dan il-gvern għal pajjiżna favur Malta ġusta. Il-Prim Ministru spjega f'aktar dettall l-investiment li se joħloq karrieri ta' kwalità li minnu jgawdu wkoll iż-żgħażagħ u l-familji. Issa wara ħidma kbira li saret min-naħa partikolari tal-Ministeru tal-Ekonomija u din il-kumpanija informawna li f'pajjiżna se jinvestu 74 miljun euro. Se joħolqu 180 karriera speċjalizzata. U sodisfatti nħabbar li l-estensjoni tal-impjant tagħhom se tkun qiegħda tinbeda taħt il-koordinazzjoni ta' Indis Malta. Hemmhekk investiment fl-impjant kif ukoll fil-makkinarju. E kif Dr. Abela sostna li din hija l-politika ekonomika ta' vera u li twassal sabiex aktar ġid jasal għand in-nies anke permezz ta' impjiegi ta' kwalità, saħaq li din il-ħidma tmur jitfit mal-isfidi li qed ikompli indirizza gvern fosthom iż-żieda fl-oli tal-ħajja. Għalhekk hawn naċċenna fost oħrajn għat-tisħiħ fil-mekkaniżmu addizzjonali għall-oli tal-ħajja u li minnu se jgawdu d-doppju tal-familji biex bekk il-middle class ta' pajjiżna tkompli tiġi protetta quddiem effetti inflazzjonarji kawża ta' sfidi internazzjonali. Tal-mekkaniżmu nemmen illi se jkun legat ieħor ta' gvern laburista. U forsi tgħidli sur President anka fil-kuntest tal-isfidi ġeopolitiċi li għaddejjin madwar id-dinja. Għamilna ħafna, wasal il-moment illi wieħed jistrieħ ftit, jew wasal il-moment li nieqfu hawnhekk u jiena wieġeb illi dan huwa biss it-tieni minn 5 budgets. It-3 budgets li ġejjin iridu jkunu b'saħħithom daqskemm huwa dan il-budget u aktar minn hekk għax li hu żgur huwa li jekk irridu Malta ġusta dan il-gvern irid jibqa' dejjem it-tarka tal-klassi tal-ħaddiema, it-tarka tal-familji quddiem l-isfidi kbar, it-tarka tan-negozju u it-tarka tas-soċjetà kollha. Fil-fatt il-Prim Ministru fir-replika tiegħu kompla jsostni l-għajnuna kbira li tal-Gvern lil middle class fosthom anke bl-allokazzjoni kbira finanzjarja biex tagħmel tajjeb għas-sussidji b'rabta ma' żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Hawn Dr. Abela anke għamel aċċenna l-politika tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista b'rabta ma' dan. Imma nsaqsi wkoll x'middle class jista' jkollna jekk nollula il-kontijiet tal-enerġija. Il-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni qalilna tkomplux titħqu bin-nies fuq is-sussidji tal-enerġija. Ħa ngħidlek sur President min jitħaq bin-nies, min imur il-Lussemburgu u jgħidilhom li tixtri d-diesel borħos milli jixtrih f'Malta. 40 ċentesmu litru ola minn Malta d-diesel fil-Lussemburgu. Jekk tolli l-enerġija taf x'ikun sur President ir-riżultat li l-middle class tkissira u l-klassi tisfel ta' fiġa hekk kif ġara qabel l-2013 eżatt. Sa dan it-tant il-Prim Ministru temmi sostni l-importanza tal-implementazzjoni tal-budget Malta ġusta biex flimkien bħala pajjiż nibqgħu mexxin il qudiem. Ħadna it-tieni budget minn 5. Grazzi. Għalhekk kunu magħna biex iwettqu l-pjan għal Malta ġusta. Grazzi. Grazzi. Nitlob